Il-Partit Nazzjonalista huwa l-Gvern alternattiv li jrid ikun jaf eżatt x'hemm bżonn isir sabiex titjib il-ħajja tal-ħaddiema u ta' min iħaddem. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif it-tlieta wara nofsinhar kellu laqgħa mal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA. Waqt din il-laqgħa Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li jkun hemm bilanċ u flessibilità bejn iż-żewġ naħat għax bekk biss li pajjiżna jista' jimxi l qudiem. Illum kelli l-opportunità delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista niltaqgħu mal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem fejn diskutejna l-ħtieġa mhux biss li napprezzaw il-valur ta' min iħaddem imma wkoll il-valur tal-ħaddiem. Tkellimna dwar il-flessibilità fuq il-post tax-xogħol mhux biss minħabba l-pandemija imma anke għaliex l-isfidi li dan il-pajjiż u l-ekonomija ta' pajjiżna se jkollha fil-ġimgħat, fix-xhur, fis-snin li ġejjin għal ekonomija aktar reżiljenti għal niċeġ ġodda ta' ekonomija ma' wkoll biex ikollna tkabbir meħtieġ huwa importanti illi iż-żewġ naħat jifmu illi huma parti flimkien mis-soluzzjoni. Bernard Grech qal huwa importanti li min iħaddem u l-ħaddiem jifmu lil xulxin, speċjalment fis-sitwazzjoni delikata li jinsab għaddej minnha pajjiżna kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa dmir tal-Oppożizzjoni li tiltaqa' mal-imsieħba soċjali u jkunu diskussi proposti kif tista' titjieb il-ħajja tal-ħaddiema u tal-employers għax finalment l-ekonomija ta' pajjiżna tibbaża fuqhom. Bernard Grech qal li l-MEA dejjem kienet minn ta' quddiem bil-proposti tagħha. Għalhekk huwa importanti li nkomplu nsibu niċeġ ġodda iżda xorta waħda napprezzaw ir-riżorsi ta' pajjiżna bir-riżorsa prinċipali tkun il-persuna. Dan kollu għandu jwassal sabiex pajjiżna jkollu ekonomija iktar reżiljenti. Huwa qal li pajjiżna għandu bżonn miri ambizzjużi iżda realistiċi bi pjanar fit-tul. Kien proprju għalhekk li fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista vara pjan għas-settur tal-enerġija kif ukoll għas-settur turistiku. Min-naħa tagħha l-President tal-MEA Joanne Bondin tkellmet fuq il-ħidma tal-Assoċjazzjoni li fost oħrajn tkopri r-relazzjoni u dialogu soċjali bejn min iħaddem u l-ħaddiema, filwaqt li bħala MEA tagħti wkoll importanza lil liġijiet il-ġodda li jkunu qed joħorġu. Kellna diskussjoni interessanti fejn edna l-sfidi tagħna, kif ukoll il-membri tagħna xi sfidi qed jaraw minħabba l-pandemija u anke affarijiet oħrajn li għandhom xi jaqsmu ma' liġijiet. Tajnihom l-interpretazzjoni tagħna u ddiskutejna wkoll il-flessibilità fuq il-post tax-xogħol kif ukoll il-long term plans li hemm min-naħa ta' min ħaddem. Il-membri tal-MEA tkellmu dwar kemm huwa importanti li jkunu ristrutturati ċerti setturi fosthom is-settur tal-manifattura u tat-turiżmu huma appellaw sabiex ikun hemm direzzjoni aktar stabbli għall-ekonomija ta' pajjiżna b'importanza lil green economy permezz ta' aktar pjanar. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali li jmiss Elix Perċi Kalaxxone, Roslyn Borch Knight u Derin Karabot.